Fil-jiem li għaddew, esperti wissew fost oħrajn ma' TVM News dwar l-użu malizzjuż tal-intelligenza artifiċjali. Dan hekk kif għodot tal-intelligenza artifiċjali bħal pjattaforma ta' Elon Musk, Grok, qed jintużaw b'mod abbużiv biex jinħolqu ritratti u filmati indiċenti ta' tfal u minuri li f'każ partikolari saħansitra intużaw għar-rikatt. Din l-isfida kienet fiċ-ċentru ta' diskussjoni bejn il-Prim Ministru Robert Abela u l-Parlament Nazzjonali taż-Żgħażagħ. Matul din il-laqgħa, Dr. Abela ħabbar li l-Gvern qed janalizza l-liġijiet eżistenti u jipprepara rakkomandazzjonijiet kontra l-użu tad-deepfakes biex jikkawża fastidju, rikatt jew bullying. Qal li bħalma seħħ fil-każ ta' cyberbullying u cyberstalking, il-Gvern qed jaħdem biex l-użu tad-deepfakes jiġi penalizzat kif jixraq bil-liġijiet ta' pajjiżna. Huwa qal dan fl-isfond tal-implementazzjoni tal-miżuri tal-budget relatati mal-promozzjoni tal-użu tal-intelligenza artifiċjali. Żied li l-Gvern se jkun qed jaħdem biex dawn l-għodod diġitali jintużaw f'ambjent sigur għal kulħadd. Sa dan it-tant, il-Gvern Ingliż il-bieraħ ħabbar tibdil legali biex ixekkel il-prattika tad-deepfakes. Il-Prim Ministru Ingliż Keir Starmer qal li se ssir illegali li jinħolqu dawn ir-ritratti u filmati mingħajr kunsens. Qal li l-Gvern se jieħu kontroll u jekk il-pjattaforma tilfet il-kontroll. F'Novembru li għadda, l-Aġenzija għall Protezzjoni tad-Dejta Spanjola immultat persuna tal-li ħoloq immaġini espliċiti ta' minuri f'dak li l-midja Spanjola fissret bħala l-ewwel każ tax-xorta tiegħu fil-kontinent. Sena ilu l-Europol kienet arrestat 25 persuna li għamlu parti minn għaqda kriminali intiża fit-tixrid ta' materjal abbużiv u espliċitu ta' tfal maħluq bl-intelligenza artifiċjali. F'April tal-istess sena, Ċipru ikkriminalizza l-ħolqien possess u tixrid ta' pornografija ta' tfal magħmula bl-intelligenza artifiċjali. Lilin mill-Ewropa, pajjiżi oħra fosthom il-Malasja u l-Indonezja kompletament ipprojbixxew l-użu ta' Grok minħabba l-ħolqien ta' dawn l-immaġni.